L-ewwel darba li s-sorijiet kantaw fuq television kien f'Xarabag. Dakinhar kienu kantaw id-diska li kitbu huma stess dwar Annabel. Dakinhar niftakar kontattilhom li jmisshom jitlu għal Eurovision. Fil-livella huwa l-awtur u l-kompożitur tal-Love and Let Go. Il-kliem tal-kanzunetta nkitbu wara li s-sorijiet qasmu l-esperjenzi tagħhom. Fil-fatt inkitbu konna preċiżament madwar dil-mejda, Filip, Peppi, jiena u Sister Mikelo qed nagħmlu ftit brainstorming biex nieħdu ftit esperjenzi tagħna personali fil-konfront tax-xogħol tagħna mat-tfal tul is-snin kollha li jiena naħdmu. U mbagħad insomma ħareġ dak li ħareġ. U lil Filip Vella, x'kien qallu Patri fuq il-Eurovision? Kont niltaqa' ħafna mal-Patri li hemm l-ispar. U dan għamil li kondizzjoni. Għalli ismani, għalli inti trid tikteb il-force song lill-Patrijiet għalli daħħal għal-Eurovision. Krilu jgħid li dan kull meta jiltaqa' mej l-ispar. Apparti l-lum il-Patri miskin dan iġibi ta' minn semmiħ li jibat li messages dejjem jibat li jitlob għalija għaznaf kemm xorti. Biss issa nixtieq ngħidu lill-Patri, apparti issa niltaqa' li tal-Patrijiet ma rnexxilix, imma second best qed nagħmelha mas-sorijiet. Iġifieri nispera fi żmien qabel ma nidħol il-ġenna għandi s-sawiċ impatti. Mod esklusiv, ħanulukom l-ewwel darba li s-sorijiet semgħu il-kanzunetta. Tibda? Abbadni l-bard. Kienu emozjonati ħafna. Ħallejtuni bla kliem għax intu tibda tgħix nibda niftakar fit-tfal li ħallejna u hekk. U l-song vera ddaħlek fek. Marelli f'emozzjoni kbira. Bla kliem. Emozjonati. Ħafna. Għax inħossu, dawn ngħixuhom aħna dik verità mhux xi ħaġa vvintajnija bil-qiegħda. Meta qadna nirrikontaw, kpejna aħna u nirrakkontaw vera, ġifieri diki. It-tim ta' Xarabag mar jiltaqa' mas-sorijiet dakinhar li s-sorijiet marru jirrekordjaw il-kanzunetta tagħhom. Għadna nkantaw it-triq kollha. Kanta? It-triq kollha nkantaw. U ħejja sorpriża ħelwa lis-sorijiet. Għandkom xagħti l-qagħda. Auguri minn issa. Ringrazzjaw. Il-barka tal-arġist. Ebda dubju. Very nice. Thank you. Marelli tal-għodu. Kull barka. Nawguralkom li tamlu l-ġid. X'kien qal l-Arċisqof Cremona fuq il-kanzunetta? L-ewwel darba li jeklu l-Arċisqof. Għalli naħsbuha. Eklu xi ġifieri, ħalli x'aktar xiba ġifieri meta ngħidlek naħsbuha. U mbagħad qgħad noqgħod nistenna, mbagħad għadlu se ngħidulhom. U mhux iva ngħidulhom. Illum mulej Ġesu nixtiequ nitolbuk biex tbierek din id-dar u din il-familja. U jibda recording. It's all about the children. U illum daħlu għal Eurovision. Senjuri, ġabtifa kbira l-sorijiet! It's all about the children.